L-ewroparlamentari nazzjonalista Roberta Metsola ingħaqdet mad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u qalet li l-Prim Ministru fl-aħħar żmien beka d-dmugħ tal-kukkudrilli. Il-ġimgħa flokok bil-qiegħda kien hemm Dr. Jason Azzopardi u qal li Joseph Muscat qed jibki d-dmugħ tal-kukkudrilli jekk taqbilx miegħu. Rajna ħafna d-dmugħ ta' kukkudrilli dawn l-aħħar xhur u snin. Kien f'Lulju tas-sena li għaddiet li l-Prim Ministru Joseph Muscat der emozzjonat waqt li kienet jaqra l-konklużjonijiet tal-inkjesta indipendenti dwar Grant. Inkjesta li konfermat il-gidba ċertifikata fuq Joseph Muscat u l-familja tiegħu. Il-gidba Grant ġabet riperkussjonijiet kbar li kawża tagħha l-pajjiż kellu jmur l-elezzjoni ġenerali bikrija. Iżda dak il-mument emozjonanti tal-Prim Ministru għall-Partit Nazzjonalista huwa d-dmugħ tal-kukkudrilli. Jeħtieġ li Joseph Muscat jieqaf jilgħab il-noli, jieqaf dan il-lob ta' ħabi, jieqaf dan id-dmugħ ta' kukkudrilli. Ma dawn id-dikjarazzjonijiet jingħaqad l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. Fuq Twitter Busuttil, wieħed mill-protagonisti ewlenin f'din il-gidba, talab lill-Prim Ministru biex jieqaf jagħmilha tal-vittma dwar il-gidba Grant. Fl-2017 il-blogger Daphne Caruana Galizja allegat li l-kumpanija Grant tal-Prim Ministru martu. Li l-lemenija tal-kap nazzjonalista Pierre Portelli iddepożita l-qorti dokumenti b'firem iffalsifikati sabiex issir din il-gidba fil-konfront tal-familja Muscat. Madankollu l-inkjesta tal-ġudikant Aron Buġejja xejnet għal kollox din l-allegazzjoni u konfermat l-ikbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.